Il-Kunsill Lokali tal-Qrendi se jkun qed jorganizza l-Festival Agrarju tal-Patata. Dan il-festival se jkun qed jiġi organizzat għada il-ħadd mid-9 ta' filgħodu il qudiem. Tkellimna ma' wieħed mill-bdiewa, Michael Farrugia, fejn spjegalna il-proċess ta' kif tikber il-patata qabel tinxtara min-nies. Prepara minn 4 xhur qabel, taħrat ir-raba u tagħti d-demel tal-bejjem naturali. U hekk mbagħad isu għall-ewwel ġimgħa ta' Diċembru naqbdu niżilgħu. Mbagħad kif taqbad timbed jibda jsir il-bex ħabba l-Mart. Is-sena ma tantx is-sena għamel l-ilma, isu minn mill-ewwel ġimgħa ta' April hekk naqbdu naqalgħu. U nimlew nieħdu grading station u titla' għal Holland jew għal Ġermanja insomma, fejn ikun. Parti minn dan il-festival tal-patata se jkun fi ġnien il-Kmandant li huwa ġnien storikament importanti minħabba li wara s-seklu 19 l-Ingliżi bdew jesperimentaw fih bil-prodotti tal-patata. Għalhekk dan il-ġnien se jkun miftuħ għal pubbliku waqt din l-attività. F'dan il-ġnien se jkun hemm anke għal wiri diversi pitturi. Tkellimna mal-Viċi Sindku tal-Qrendi Carmel Zerafa fejn spjegalna se jkun qed jiġri waqt din l-attività. Ħajkun hemm ġurnata attivitajiet marbuta ma' dal-festival, ħajkonna stands tal-patata, varjata tal-patata għal-bejħ, ħajkonna l-makkinarju tal-patata wkoll li jintuża waqt il-proċess tal-patata, ħajkonna wkoll divertiment il-ġurnata kollha, l-familja kollha, nibdew minn filgħodu birriet tal-klib tal-pulizija għandna tradizzjonali. Waqt din l-attività wieħed se jkun jista' jgawdi u jduq diversi prodotti li jsiru mill-patata, fosthom il-ġelat tal-patata u bruxketta bil-patata. Se jkun hemm ukoll esebit makkinarju li jintuża waqt il-proċess biex tinġabar il-patata. Waqt dan il-festival tal-patata wieħed se jkollu ċans ukoll jara wirja ta' tjur kbar fil-waqt li għal-ħabta ta' 11 ta' filgħodu se jkun hemm id-berik tal-annimali. Ma jonqos spettaklu minn diversi kantanti fosthom member u se jinġabru xi fondi għal Dr. Clown. Għaqda l-iskop tagħha u li taffi ftit mid-tbatija ta' tfal rikoverati fl-isptarijiet.